Kmien il-ġimgħa filgħodu baħar ta' nies u żgħażagħ inġabru għall-istess qan u mal-ewwel tokki ta' nhar il-ġimgħa l-kbira imxew mill-Mellieħa sal-Furjana. Dan għat-18 l-edizzjoni tal-mixja ta' Puttinu li ta' kull sena tiġbor komunitajiet kbar ta' nies minn madwar il-pajjiż kollu għal dan l-an nobli. Fil-fatt, fl-edizzjoni ta' din is-sena ħadu sehem madwar 10,000 persuna għal-mixja b'risq il-Fondazzjoni Puttinu Cares. Din is-sena il-mixja bdiet mill-pjazza tas-Santwarju l-Mellieħa u spiċċat fuq il-fosos tal-Furjana. Kollox daw kollha li rnexxilhom iwasslu sal-aħħar imxew 17 kilometru għaddew mix-Xemxija, San Pawl il-Baħar u l-Pjazza tal-Mosta. Il-mixja baqgħet sejra lejn iċ-ċimiterju ta' Ħallija, il-wied ta' Birkirkara, il-wied tal-Imsida u għaddiet mix-Xatt tal-Pjetà u waqfet il-Furjana. Bħal kull sena, il-flus li nġabru jmorru għand Puttinu Cares bilan li għajnu biex tittaffa ftit mid-batija ta' tant pazjenti Maltin li kollhom jirrikorru għal-kura barra minn xtutna. Minn barra l-eluf ta' Maltin u Għawċin li attendew, 20 ta' persuni ħadmu minn wara l-kwinti biex ħadu ħsieb din l-attività. Fost dawn in-nies kien hemm uffiċjali ta' Transport Malta u l-Pulizija f'kull distrett biex iżommu l-ordni u jħarsu lil parteċipanti minn kull periklu li jistgħu jiltaqgħu miegħu fit-triq. Sa dan it-tant tul il-jum tal-ġimgħa komplew jinġabru aktar fondi waqt maratona ġbir ta' fondi speċjali li qed tixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet kollha, inkluż